sillej fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiteb li gerxet il-kolla sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Oj! Naħseb li tiftakruni, Lili? L-istatwa tal-palazz. L-istatwa jgħidula ta' ċasqaraw. Għabisa tgħidu li xkif, Spiċċajt ġardinar ta' dan il-palazz. Ngħiduha. Nieħu gost hawnhekk hawn ix-xogħol, imma nieħu gost naqra jien ukoll. U il-ktieb li ħanaqra jismu L-għalqa ta' ħdejn id-dar taż-Żija. Jidher interessanti dan. Marija kienet tifla ta' 7 snin. Kienet fuq tagħha, dejjem tosserva. Xejn ma kien jaħrabilha, xara dejjem twil, bajnejn suwettuta u ħelwin. Kienet qisha tifel, dejjem tiġri ġo xi għalqa viċin ta' fejn kienet toqgħod it-tija tagħha. Ġo din l-għalqa hi kienet qatta ħafna ħin. Taqbad xi nanna kola, jew tipprova taqbad xi farfett. Iżda qatt ma rnexxiela taqbad wieħed, tipprova kemm tipprova. Meta kienet tmur lura għand it-tija, din kienet tgħidilha: hemm x'għandek ġo dik il-kaxxa tas-sulfarini. Nanna kola si. Mela mur lura lejn l-għalqa, iftaħ il-kaxxa u ħarrab lil-Nanna kola. Inti trid li xi ħadd ipoġġik ġo kaxxa u jħalli kemm. Le, si, ara nisejra kienet tgħidilha Marija. Oħu ħsieb, erġa' poġġi s-sulfarini f'posthom, fimt? Kif taf li ħriġt is-sulfarini minn ġo l-kaxxa kienet tgħid bejna u bejn ruħha Marija. Min ġo l-għalqa Marija kienet taqta' xi fjuri sofor u kienet toqgħod gerrem u ssefsef it-sok tagħhom. Kien qares aktar minn l-ummija. Iju tgermu taħt snina kienet tkemmex għajn minnhom u digdem ġewwa tal-wardit ta' wiċċa. B'hekk femet għaliex il-ħbib tagħha kienu jsejħu din il-fjura qarsu. Il-qarsu u magħruf ukoll bħala il-ħaxixa Ingliża. Ir-riħa tal-ħaxix kienet tagħtiha ħafna libertà u enerġija. U l-għalqa kienet isa tagħha, iżda hi kienet tibża miż-żunżan. Kienet tibża tmiss mal-ħurrieq, iżda kien hemm fjura oħra tal-ewn blu u din kienet toġobha. Kienet fjura li tikber f'arbuxxell pjuttost baxx. Din il-fjura kellha ftit suf iswed fin-nofs. Il-ħbieb kienu jgħidula li dak kien ħobs tal-bambin. Il-ħobs tal-bambin jissejjaħ ukoll fil-dilloqqhom u li kienu jistgħu jikluh. Mhux dak biss kienet tiekol, iżda kienet ukoll tħaffer ġo l-ħamrija u taqta' xi għeruq ħoxnin li kellhom ħafna meraq. Ġiri għal it-tija biex taħsilhom ġo friskatur u tħalli kull m'hemm ħamrija. Tistgħu taħsbu kemm kienet tajjeb it-tija. Ġo din l-għalqa kien hemm ukoll shelter ta' żmien il-gwerra. It-tiju kien jgħid li kienu jiġru għal ġo shelter meta kienu jiġu l-ajruplani tal-Edewwa jaħbtu għal Malta. Marija kienet tisma' bajnejha imberqin u bħalqa
miftuħ. Kemm kienet tibża, imma it-siju ma kienitx tgħidlu. Darba waħda l-ħbieb semmew dan ix-shelter. Kellu żewġ daħliet. Tridux nidħlu qalu kollha f'daqqa. Marija ġrid ġirja Santizzija u ħadet ċema minn ħdejn l-istatwa tal-Madonna bil-bambin. Issa nerġa' nġiba, qalet quddiem l-istatwa. Kienu xi 6 tfal. Daħlu ġewwa x-shelter, l-art kienet imxarba u radba kollha umdità. Il-ħajt kien imxarrab ukoll bl-istess umdità u kulħadd beda jgħajjad bif xriħa tindenawn. Bejn bil-biża u bejn li dan ix-shelter kien iserreb l-hawn u lin u xi ħadd beda jwerżaq it-tfal ħarġu jiġru l-barra minnu bla nifs, jitqu kemm jifilħu qalu nerġgħu nidħlu. Le ta' wixbet Marija, din ix-xema tal-Madonna bil-bambin u jien qedtilha lill-Madonna li se nerġa' npoġġiha f'posta. Marija kienet imwerwra u bl-ebda mod ma kienet se terġa' tidħol hemm. Ftakret f'omma u fin-nanna. Kemm daħlu ħarġu min ġo x-shelter bħal dak u qabdi ta' ftit dieqa. Kienet sensittiva wisq. Għadda żmien meta Marija kellha 11-il sena, it-tiju u t-tija marru joqogħdu ġo dar oħra u daqshekk l-għalqa, daqshekk il-ħbieb. Sabiħa għedi l-istorja. Xtieq inkun naf x'qegħdin jagħmlu dawk li jaħdmu f'dan il-palazz.